Servizzi Finanzjarji Finco waqt konferenza tal-aħbarijiet spjegat l-aħħar żviluppi mar-rabta taż-żewġ każijiet li matul dawn l-aħħar xhur mexxiet kontra l-Bank of Valletta. Il-Finco spjegat kif il-Bank of Valletta żgwida numru kbir ta' investituri fi skemi riskjużi ħafna li l-konsumaturi ma kinux jafu li deħlin għalihom. Għalkemm f'Jannar li għadda l-MFSA sabet li l-Bank of Valletta ħatja ta' diversi nuqqasijiet u multat lil dan il-bank 175,000, dan il-bank baqa' qatt ma rregola lilu nnifsu ma' dawn l-investituri li baqgħu sal-lum ma ħadux flushom lura. Bonello ddeskriva l-MFSA bħala awtorità li m'għandix kuraġġ timplementa id-deċiżjonijiet li tieħu. Jiena jidhirli illi l-MFSA iġġib marki baxxi ħafna. Ġib marki baxxi ħafna għaliex l-ewwel tippretendi li ma tiskop li ma tafx bi problema. Meta jiġbgħu jgħidulha li hemm problema, iddum żmien twil tikkunsidra. Meta fl-aħħar ikollha tiddeċidi li hemm problema, tagħmel too little, too late. Każ ieħor fejn mijiet ta' investituri ngidmu fl-investimenti tagħhom mal-Bank of Valletta kien dak brabta mal-każ tal-La Vallet Property Fund. Għal darb'oħra f'dan il-każ, għalkemm l-MFSA sabet li l-BOV ħati ta' prattiċi ta' beħ gravi, dan il-bank baqa' qatt ma ħa l-ebda pass sabiex jirriżolvi din is-sitwazzjoni. Bl-MFSA skont il-Finco terġa' tibqa' ċassa quddiem din is-sitwazzjoni. U jidrilha li dak il-poter ma trix tużah. U mbagħad ma tużax kontra minu ekonomikament huwa tant b'saħħtu biex tħalli lill-iżgħar fost l-iżgħar bl-Ingliż jgħidu languishing. Veru languishing in hardship. Rid tkollok qalbek daqsxejn jibsa mhux ħażin. Għalkemm il-Finco għamlet diversi talbiet lill-Prim Ministru sabiex jieħu azzjoni u jgħin lil dawn il-mijiet ta' investituri li tilfu dak kollu li fadlu matul ħajjithom, Paul Bonello għalilna li Lorenz Gonzi baqa' jinjora dawn it-talbiet. Ser nidħol fihom ħafna qalli l-affarijiet u nerġa' nkellmek però ma rġajt smajt xejn. Bonello ra tħajr lill-Partit Laburista wara li dan fi stqarrija wiegħed li jekk hemm il-darba jkun fil-gvern jagħmel dak kollu possibbli biex jara li jsiru n-negozjati bis-serjetà bejn ir-rappreżentanti tal-klijenti mill-quta u l-bank biex il-problemi li hemm jiġu riżolti. Il-Partit Laburista qal li huwa impenjat li jħares lill-konsumaturi u jfakkar li l-gvern huwa l-azzjonist ewlieni fil-Bank of Valletta. Qal li huwa impenjat li jara li ssir ġustizzja mal-vittmi ta' mis-selling u l-aspettattivi leġittimi tal-konsumaturi finanzjarji jiġu sodisfatti. Il-Partit Laburista jidirlu li d-deċiżjonijiet tal-MFSA dwar il-perpetuals għandhom jiġu onorati mill-bank fis-sħiħ b'mod immedjat.